ta' xaru wiċċu ċkien u minn xadina sar ċurtin. Eżatt. Ara, kif intom? Tajbin? Jiena qiegħda ma' Fessudina u konna se nibdew naqraw storja u vera. Se tgħidilhom Fessudina x'ismu l-ktieb? Jismu iċ-ċirklu. Iċ-ċirklu, eżatt. Qabel nibdew Fessudina, xtaqt nistaqsik din iż-żigarella sibta fil-ktieb tiegħek? Kien tajjeli fenek. Fenek minnu? U issa aqra l-ktieb u tkun taf. Għalajt, mela naqraw il-ktieb biex nkun naf. Huwa kemm għandha forom sbieħ fuqha qlub. Iva, qlub dawn il-forom mhux. Jew ma sbieħ kull kulur. Blu, oranġo, viola, aħdar u isfar. Proset kemm taf tajdu l-kuluri. Nibdew l-istorja xi tajt. Libisili. X'in libbislek? Is-sigarella. Għalajt. Li, mhux ma' xari. Mela fej? Monqok? Ejja libbislek monqok mela. Wow, diġà għandek ġiżirana monqok kemm sabiħa trid turielhom. Ara. Sabiħa. Grazzi. Nibdew l-istorja? Tlaqna mela. Iċ-ċirklu kitba ta' Patricia Bondin u disinji ta' Matthew Stroud. Patricia Bondin u Matthew Stroud. Qed imitani? Le. Tony kien ħabib ta' kulħadd u kien iħossu fis-seba' sema meta jkun ma' ommu. Fis-seba' sema jiġifieri kontent ħafna. Darba Jiġifieri kontent se jtir. eżatt Fessudina. Inkomplu? Darba waħda tagħtu sorpriża. Ħaditu ċ-ċirklu. Kemm feraħ. Tony kif rattinda taċ-ċirklu kollha mixjaw l-abbozzot ikkuluriti. Qishom stilel imxerdin ma' kullimkien. U xi ngħidu għall-bnada riperpru fiż-żiffa ħelwa ta' flaxija. Bnada riperpru fiż-żiffa ħelwa ta' flaxija. Oġbitek dik? Anka li oġbitni. Tony ma qalax għajnieh minn fuq l-akrobatiċi jisfnu u jinbarmu mad-daq tal-mużika. Is-summa jħares lihom. Jiġifieri xiex? X'jiġifieri s-summa? Ngħidlek x'jiġifieri. Is-summa jiġifieri ma kellux iżjed kliem baqa' ċassat iħares lihom. Is-summa jħares lihom jollu li tfajla timbaram u ddur bħeffa li ma bħala. Tony tpaxxa jara lil Buffu Brombos imlibbes kollu kuluri. Dak Brombos. Tafu? Tajġ kemm ċab Tony meta rah jilab l-ewwel bit-tnejn, imbagħad bit-tliet blalen jolli u jilqaħħom mingħajr ma jwaqqa l-ebda wieħed minnhom. Bravu! Tafu inti l-Brombos? Għax jien dejjem warajh kien imissni. Warajk int kien imissek mhux qed tivvintawx. Lex nivvinta? Naraw. Ara ħa. Lanqas laħaq spiċċa l-Buffu Brombos li ma ħarġitx is-saħħara Fessudina li kienet libsa kollha qmura stilel u djamantini ileqqu u jamxu l-għajnejn. Djamantini għax kienu djamanti żgħar. Għalhekk djamantini għax kienu żgħar. U kieku kienu kbar x'kienu jkunu mela? Djamanti. Min għalni? Fimtek. Ara xi bdejt tagħmel Fessudina int. Fessudina bdiet iddawwar il-bastun imsaħħar. Minnu ħarġu itiru f'stilel ta' kull daqs, kbar u żgħar u ta' kull lewn. Kull kuluri ġifieri, ħadar, safar, ħamar u blu. Għalhekk tiftakar hekk eżatt hemm miktub ħodor, safar, ħamar u blu.
Bdiet tisfen u dduru ddawwar il-bastun imsaħħar u fradda ta' salib malajr ġifieri l-istilel taru ma' kullimkien. Eħe, Għadu għandek dak il-bastun imsaħħar? le, dak kontajtu lil-fenek tal-li ta' nizzikarella. Mbagħad issa x'bastun għandek? Issa stilla għandi. Sabiħ dak li għandek palissa wkoll. Grazzi. M'hemmx imniex, fessu dina. Issa ħanaraw xi miss. Meta fessu dina faqqat il-bastun imsaħħar ma' kappell iswed, ħanajda jien, għajda int. Bum, ban, bun, na. Min dan il-kappell ħareġ fenek żgħir Sofi. Għal dan kont qed tgħid. Iċ-ċabċib tan żdied li kien qisu ratu ħonoq it-tinda taċ-ċirklu. Imdendla ma għolqu, il-fenek kellu zigarella kollha qlub xkejknin u mdaqsin ta' kull lewn, ileqqu u jlelxu u swix dawn taru u komplew isebħu ċ-ċirklu. Ekku. X'lejla sabiħa kienet għal Toni, ma setax jala għajn majn. Ma setax jorqod. Ekku, ma setax jorqod dak il-lejl. Toni beda jaħseb biss fuq il-buffu brombos. U dawk il-blalen iduru ma jdeħ madwar rasu, iduru. U fessu dina tleq id-dur zugraga. Kafija ħasib? U żgur anka fik ħaseb. L-għada fil-ħodu kien is-sibt u Toni kien ġo kamartu jilab bil-bloks. Qabad il-bloks li kienu kwadri u beda jipprova jollihom bħal buffu brombos, imma ma setax. Qabad dawk nofstont ipprova l-darba, darbtejn, tlieta, imma kien kollu ta' xejn. Miskin. Ma rnexxilux jaħasra. Ħanaraw biex se jipprova issa. Imbagħad ipprova bil-bloks forma ta' dijamant. U mhux tal-li ma setax jollihom u jaqbadhom bħal bufu tal-li weġġajteh. Mhux bil-fors. Għaliex bil-fors? Għax id-diamant bil-punta. Żgur id-dijamant għandu 4 ponotux. Ta' xejn ipprova. F'daqqaw il-ħin, Toni ġietu idea. Mar ġab il-blalen tondi u beda jollihom. L-ewwel wieħed, imbagħad tnejn, imbagħad tlieta. Kemmu bravu. X'kolur huma l-blalen fessu dina trid tgħidilna? Ta' fuq viola. Ekku, u mbagħad. Dak isfar. Tassew. U liħor ta' taħt leġ, kuluru dak, titinġibu viġin ħataraħ. Li qed iżomm fideh aħmar. Brava. Viola, isfar u aħmar. Għal-kemm waqgħulu kemm il-darba, induna li seta' jollihom bħal brombos, kemm feraħ, kemm għajat, għax sa fl-aħħar kellu l-ħila jilab bil-blalen bħal buffu u beda jitħarreġ Prattika. eżatt kull jum wara l-iskola. Bravu. Sewa tagħmel tipprattika titħarreġ. Ekku, qed tuża l-kliem ġdid inti li qed nitgħallmu mill-ktieb. Għadda żmien u fl-iskola kien hemm kompetizzjoni tat-talenti. It-tfal li ħadu sehem telgħu wieħed fuq il-palk, min idoq x'istrument, min ikanta u min jisfen. X'taħseb li għamel Toni? Ħatajdli? Iva, naħseb jista' jkun intom x'taħsbu li għamel Toni? Għedlek. Iva veru, kien imiss lil Toni, bla ebda mistħija jew biża', Toni beda jilab bil-blalen bħal buffu brombos. Kellek raġun fessu dina. Kemm ċabċpulu ma waqqax wieħed, kemm kien kburi Toni li rnexxielu. Bravu.
Tony, tant mar tajjeb li rebaħ il-kompetizzjoni u der fuq televiżjoni l-ħatta wara. Mura bsor li ħarġa saċ-ċirklu kella tiswilu daqshekk tajjeb lil Tony. Mela, Tistgħu taħsbu għammu kemm ferħet xinratu, kuntent bih innifsu. ta' żgur li ferħet. U dik kienet l-istorja taċ-ċirklu spiċċat. Iva daqshekk. Ibqa' hawnhekk ara hawn ftit mistoqsijiet biex naraw jekk kontx attenta. Ma jien kont attenta? U żgur li kont attenta. Xorta nistaqsihomlok imma trid. Mela, ġieli mort iċ-ċirklu u xrajt. Mhux ovvja li mort jekk jiena kont fis-Sudina is-Sahara. U żgur inti kont tuħu semux. Tista' tgħidilna lil min kont tara ċ-ċirklu? Lil ta' backstage. Min huma daw ta' backstage? Dak li jkunu wara l-palk. Min jiknes, min jaqta' tickets, min ikun mad-dawl. Interessanti din, jiġifieri mhux in-nies li tara biss. U min kien jieħu sehem imbagħad waqt iċ-ċirklu? L-akrobatiċi, Brombos il-buffu. U żgur il-buffu li qrajna fuqux. Is-seffina u x'ukoll. U sħaħar bħalek. Bħali. Issa, bliema forom lab Tony. Mhux bil-blalen. Iva, bil-blalen, bravi, taqblu magħha. Issa kieku inti kif kont tispiċċa l-istorja? Kieku jiena kont nispiċċa li Tony jiltaqa' miegħi u jolli lili minflok il-blalen. Tajba kienet tkun tassew ħelwa tal-istorja kienet kieku tispiċċa hekk. Hekk naħseb. U intom kif kontu tispiċċawha kieku? Tistgħu tiddiskutu għadin ma tad-dar intom kieku l-istorja kif kontu tispiċċawha. Issa, għandna attività. Il-biraħ tgħidx kemm domna nagħmluha dik il-kaxxa bil-forom trid nurkom kif tilagħbuha. Ejja nuruhilhom. Orajt, tlaqna. Mela aħna sibna din il-kaxxa u fuqha għamilna t-toqob. Għal kull forma għamilna toqba. X'forom għamilna trid tgħidilhom? Mela ħanibda minn hawn. ċirku, nofs ċirku, stilla u rettangolu. Sewwa. Mbagħad issa nibdew minn hawn x'inhi dik? Qalb, diamant, triangolu u kwadru. Proset. Issa mbagħad badna kartonċina blu u fuq il-kartonċina pinġejna l-istess forum. Orjomlom. Iva, norjomlom mela. Hawnhekk pinġejna il-qalb u issa se nqabbluha mal-forma li għandna fuq il-kaxxa. U mbagħad għamilna il-kwadru u se nqabbluh mal-forma li hemm fil-kaxxa. Ħarfitlek. Iva. Issa għandna ċ-ċirku u se nqabbluh mal-forma li hemm fuq il-kaxxa. Għandna id-diamant. Inti diamant f'nofs il-Mediterran. Għalmini dik il-kanzunetta. Għal-għawdex u. Eżatt. U għawdex il-gżira ta' 3 għoljiet u imiss il-triangolu għandha 3 ponot. Eżatt. Issa kif tlestuhom kollha, taqbduhom u titfawhom ġol kaxxa. Biex nerġgħu insibuhom darb'oħra. Eżatt, nkunu nistgħu nilagħbu nerġgħu. Issa ħanilab taqrab dan. Biex qed tilab fessu dina. Magic trick. Bim bam bum. Saħħa u ċaw!